Għat-3 membri tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista, il-proċess li wassal għall-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea ta' Jean Claude Juncker kien l-ewwel wieħed li esperjenzaw. Il-proċess intemm nhar l-erba' meta b'423 vot favur, 209 voti kontra u 67 astensjoni, il-Parlament Ewropew ta' l-approvazzjoni tiegħu. Anke jekk tur is-smieħ tal-kummissarji ma naqsux il-kontroversji u d-dubji, kollox kien jindika li l-Kummissjoni se tkun tista' tibda l-ħidma fil-ħin, kif istrina l-kap tad-delegazzjoni Laburista Alfred Sant. Jien naħseb li konna nafu minn qabel li se jkun hemm approvazzjoni tal-vot tal-Kummissjoni Juncker għax kien hemm effettivament koalizzjoni bejn il-ċentru lemin, bejn il-ċentru xelluk u bejn il-liberali. U allura bejnietom kienu effettivament qablu li wara li jkunu għaddew mill-manglu lil ċerti kummissarji fil-laqgħa tal-kumitati tal-Parlament, mbagħad se jvotaw favur il-Kummissjoni Juncker. Kienet biss il-kandidata Slovena Lenka Bratusek li kellha tinbidel, mar li Mizzi qalet li dan kien jirrifletti fiduċja fil-Kummissjoni sħiħa. Aħna smajna l-Kummissjoni, kummissarji kollha biex ngħid hekk, biex minnhom huwa tajbin u biex minnhom huma inqas tajbin. Però inti ma tistax tivvota kontra kummissjoni sħiħa għax ma jogħġbokx wieħed jew inkella jidhirlek li wieħed m'għandux għal xi raġunijiet serjissimi ma nkunx il-Kummissjoni b'dik il-portfolio. Mirjam Dalija fiduċjuża li r-relazzjonijiet ta' bejn il-Kummissjoni u l-Parlament Ewropew fis-snin ġejjin se tkun waħda b'saħħitha. Aħna bħala grupp ta' Soċjalisti u Demokratiċi nemmnu li nistgħu naħdmu ma' din il-Kummissjoni, li din il-Kummissjoni tista' timbotta l qudiem dak li aħna nemmnu fih għaliex ressaqna wkoll il-programm tagħna lil din il-Kummissjoni. Hija Kummissjoni li qiegħda twiet li se tinvesti fi proġett u fi programm ta' 300 biljun euro biex ma jibqax ikollna Ewropa ta' awsterità biex nindirizzaw verament il-problemi li qegħdin niffaċċjaw fl-Unjoni Ewropea llum il-ġurnata.